In-nies li arrestaw lil Ġesu kollhom rabja ħaduh għand Kajfa l-qassis il-kbir. Kien hemm għandu diversi għalliema tal-liġi u xjuħ. Pietru, wieħed mill-apostli ta' Ġesu, baqa' miexi warahom mill-bogħod. Daħal fil-bitħa tad-dar tal-qassis il-kbir u qagħad bil-qiegħda mal-qassisa biex jara se jkun qiegħed jiġri. Il-qassis il-kbir u l-kunsill tax-xjuħ li kienu jsejħulu s-Sinedriju ippruvaw iresqu diversi gideb kontra Ġesu biex ikunu jistgħu joqtluh. Kien hemm bost oħrajn li resqu iktar gideb kontrih, imma s-Sinedriju ma sab xejn fuq xiex isibu ħati biex imut. Fl-aħħar kien hemm żewġ irġiel u qalu lill-kunsill: dan ir-raġel qal jien lest li nwaqqa' t-Tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Meta l-qassis il-kbir sema' hekk, qambil u jifqgħu qal lil Ġesu: inti mhux se tiddefendi lilek innifsek kontra dak li qed jgħidu fuqek. Imma Ġesu baqa' siket. Kajfa irrabja ħafna meta ra li Ġesu baqa' kwiet u ma qal xejn. Għalhekk qallu: ejdilna hawn jekk intix il-Messija, ejdilna jekk intix l-Iben ta' Alla. Għal din il-mistoqsija Ġesu tkellem u qal: iva, qed dan inti stess, u jien ngħidlek li minn issa l-quddiem l-Iben ta' Alla se jkun qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla fis-sema. X'ħin sema hekk, Kajfa qaċċat lill-biss tiegħu u qal: dan ir-raġel qed jitkellem ħażin, m'għandniex bżonn ta' aktar nies li jitkellmu fuqek. Ara, kulħadd semek tidaj, x'taħsbu? U n-nies kollha rrabjati lejh qamu qalu: ejja noqtluh, ħaqqu l-mewt. Dawn in-nies irrabjati akkużaw lil Ġesu fuq xi ħaġa li ma kinitx ħażina. Dawn qamu għalih, bdew isawtuh, besqu fuq wiċċu. Waqt li bdew jagħtuh, bdew jitku bih u bdew jgħidulu: jekk inti l-Messija, ejdilna minn tak din id-daqqa.